Il-Kunsill Lokali ta' Siġġiewi għaddej b'diversi proġetti li jtejbu l-infrastruttura tal-lokalità. F'dawn il-jiem il-Kunsill ta' Siġġiewi beda xogħlijiet f'parti minn triq Nerig Vassallo wara li applika għal fondi lokali, kif ukoll xogħlijiet fi triq San George Preka wara talba tal-Kunsill Lokali lill-Awtorità ta' Trasport. Dan il-proġett b'investiment bejn dawn l-entitajiet differenti se jtejjeb l-infrastruttura f'din iż-żona urbana. Fl-istess waqt il-Kunsill ta' Siġġiewi għaddej b'ħidma sabiex din is-sena isiru toroq rurali approvati b'fondi mill-Unjoni Ewropea. Dan l-investiment fondi tal-Unjoni Ewropea u l-Kunsill Lokali huwa ta' kważi 800,000 euro. It-toroq approvati huma triq tal-Fawwara, triq ta' Ħalxluq, triq tax-Xama, triq Bur ix-Xewk u triq Wied Kosta. Fl-aħħar xhur il-Kunsill Lokali kien f'kuntatt kontinwu mal-Awtorità ta' Trasport biex sar investiment fi triq ta' Kilpa. Il-proġett se jkun qed jidħol fl-aħħar fażi tiegħu b'xogħlijiet għall-aħħar saf ta' tarmak u investiment addizzjonali mill-Awtorità ta' Trasport biex issir roundabout għall-maniġjar aħjar ta' traffiku. F'dawn l-aħħar ġimgħat bdew numru ta' xogħlijiet fuq diversi toroq fis-Siġġiewi. Hawnhekk ninsabu fit-triq Nerig Vassallo u fit-triq San George Preka fejn qed isir investiment mill-Kunsill Lokali u l-Awtorità ta' Trasport sabiex titjieb din il-parti taż-żona residenzjali. Fix-xhur li ġejjin se jibdew ukoll ix-xogħlijiet fuq 800,000 euro illi ġew approvati b'fondi tal-Unjoni Ewropea u b'investiment ukoll tal-Kunsill Lokali f'toroq fil-kampanja kif ukoll qed isir investiment mill-Awtorità ta' Trasport b'kooperazzjoni sħiħa mal-Kunsill Lokali għall-investiment fit-triq ta' Kilpa u roundabout fl-Inħawi illi wkoll huwa investiment sostanzjali. Sa dan it-tant il-Kunsill Lokali qed jaħdem ukoll biex ikompli jtejjeb l-aċċessibilità permezz ta' investiment kontinwu fil-bankini, tabelli, mirja u investiment ta' madwar 40,000 euro fis-sena għal peċing tat-toroq, l-aktar fiż-żona rurali. Fl-istess waqt il-Kunsill Lokali se jkun qed jinvesti 33,000 euro biex isiru ħitan tas-sejjieħ li diġà huma approvati b'fondi tal-Unjoni Ewropea. Dawn l-investimenti se jwasslu biex finqas minn sena se jkunu ġew investiti kważi 2 miljun euro fit-toroq tas-Siġġiewi.